Illum kellna konferma bil-ġurament ta' xut importantissimu illi huwa wieħed mill-awdituri illi kien fuq l-Evaluation and Adjudication Board illi pratikament ikkonfermalna illi il-kondizzjonijiet jekk mhux kollha, kważi kollha, illi fuqhom straħu biex taw jew aċċettaw il-Vitals bħala il-preferred bidder, pratikament nafu illum illi l-ebda waħda minnhom ma avverat ruħha. Ekstqar il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija wara li l-erba' komplet tinstema' l-kawża li fetaħ huwa stess biex il-poplu jieħu lura dawn it-tliet sptarijiet tiegħu bidritt wara li l-Gvern b'daqqa ta' pinna tom lill-privat li kellu jattrezzhom iżda dan baqa' m'għamel xejn. Illum għandna konferma li dan il-kuntratt ir-raġuni għalfejn aħna għalfejn jien ftaħt din il-kawża irnexxilna nippruvaw. Wara seduta oħra fil-qorti Adrian Delija stieden lill ġurnalisti akkumpanjawh bittra li huwa kiteb lill-Ministru għas-Saħħa Chris Fearne dwar id-dettalji li ħarġu mix-xhieda tal-ġurnata u sostna li personalment stieden lil Chris Fearne biex jingħaqad miegħu fil-ġlieda biex iwaqqa l-kuntratt tal-Vitals u kellu ittra għall Prim Ministru Robert Abela u kif ukoll ittra għall Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna bit-talba lejn il-Gvern tkun waħda ċara biex iwaqqa dan id-deal immedjatament. Aktar kmieni fil-qorti xedt l-awditur Robert Borg li spjega kif li kieku hu kien jaf li l-Memorandum of Understanding kien ġie ffirmat qabel ma kienx jaċċetta li joqgħod fuq il-bord ta' ġudikazzjoni biex jintażel il-bider ta' tliet sptarijiet Maltin. Mistoqsijek li sptar sallu jistax jopera kif inhu bħalissa, Borg qal li jekk tmur quddiem l-isptar għandek tieħu risposta fi kliem sempliċi it-telqa minn barra turik mod ċar li lanqas fuq ġewwa ma sar xejn f'dawn is-snin. Kompla jixed ukoll Manuel Castagna, partner fil-kumpanija Nexia BT li diġà kien xed fl-aħħar seduta fejn f'din kellu jippreżenta fil-qorti dokumentazzjoni importanti għal dan il-każ. Adrian Delija fil-qorti għamel diversi mistoqsijiet li xut fosthom dwar jekk il-VGH u rewx li kellhom is-saħħa finanzjarja fil-mument tal-aġġudikazzjoni biex xut iwieġeb li kien hemm diversi sorsi ta' fondi u ittrim il-banek qal li għalih dan kien biżżejjed u li mxew ma' dak li kien miktub fl-RFP. Tenna li wara il-Gvern kellu dritt u jwaqqa kollox li kieku ried. Intant il-kawża se tkompli fit-18 ta' Novembru li ġej f'nofsinhar fejn mistennija jiġdu l-Ministru Edward Cicluna, persuna mill-OPM u William Waite.